Laqgħa kolli nsaqsikom x'għamilna differenti minn nies oħra. Għazim nkunu qegħdin noqgħdu l-musmal fuq rasu jekk ngħidu il-fidi tagħna falla Trinità. Qegħdin naħseb jiena niddistingwu b'hekk ruħna mill-bqija tan-nies li għalkemm forsi semgħu b'dan l-affarijiet però l-fiduċja tagħhom meta tisħarriġa nduna qiegħda fel f'oġġett ħlief falla l-imbierek il-ħalliq tas-sema u l-art illi jafna, jħobbna u sejħilna sabiex nixxierku miegħu permezz ta' Ġesu Kristu. Il-fidi mela hija vitali għalina. Il-fidi mhux biss tiddistingwina mill-oħrajn imma bija permezz tagħha wkoll nitlu fis-saltna tagħha u narfu bħala il-sit sovran tagħna. Infatti l-Apostolu Pawlu jgħid li l-Evanġelu huwa talla s-salvazzjoni ta' kull min jemmen il għaliex Alla jrid li aħna ngħaddu minn fidi għal fidi. Nibdew bil-fidi f'relazzjoni ħajja miegħu, nkomplu u nispiċċaw bil-fidi. Bħalma miktub il-bniedem ġust jgħix bil-fidi. Il-fidi hija r-reġina tal-virtujiet l-oħra kollha. Ma jistax ikollok imħabba ġenwina, ma jistax ikollok tama, ma jistax ikollok paċenzja, manswetudni, umiltà mingħajr fidi falla. Fidi tpoġġina f'kuntatt ma' Alla permezz ta' Ġesu Kristu sabiex bih aħna nkunu kapaċi nirrelataw miegħu. Bija ċara, tgħidilna li mingħajr fidi infatti huwa impossibbli li wieħed jogħġob il-Alla. Huwa ħafna nies illi huma reliġjużi però m'għandhomx fidi f'dak illi batu f'Ġesu Kristu. U allura l-fidi tagħhom hija fażulla, hija finta. Mingħajr fidi ma jistgħux nogħġbu lil Alla għax dak li jersaq leh jeħtieġ jemmen li Alla li Alla ta' bilħaq jeżisti u li jippremja wkoll lil dawk li jfittxuh sewwa. U kull Kristjan idealment għandu jkun dan it-tip ta' bniedem illi iva b'mod attiv ifittex il-Alla. B'mod attiv u mxenna għalih u jaf illi taħt il-ġwinħajn eterni tiegħu hemmhekk biss għandna s-sigurtà u l-ħajja kollha tagħna. Darba il-Lut minn fuqhom bihom fushom u dejjem jassumu illi huma kapaċi jagħmlu xi ħaġa għal Alla li Ġesu staqsewh allura x'imissna nagħmlu biex naħdmu l-emejjel tal-Alla. U Ġesu f'dik l-okkażjoni qatalhom iż-żarda. U miljom. U għallilhom dan huwa x-xogħol tal-Alla. Li intom temnu f'dak li batu. Mhux nagħmlu aħna. Imma l-fidi hija li aħna nirċievu mingħand Alla il-milja l-abbondanza tal-barka tiegħu permezz ta' Ġesu Kristu. F'dik it-tweġiba dan huwa x-xogħol tal-Alla li intom temnu f'minbagħad Ġesu qed jgħidilhom fatti illi meta aħna nemnu f'Alla dan huwa x-xogħol tiegħu fina. Ma nistgħux aħna minna nfusna maħniex kapaċi naslu biex nemnu f'Alla. Bebja tagħmilha ċara illi l-fidi hija għotja tal-grazzi tal-Alla. Bil-grazzja intom salvati permezz tal-fidi dan mhux minn konfuskom, ġifieri dan ħanidu hekk dal-pakkett sħiħ li aħna nsejħulu salvazzjoni. Tajjeb, is-salvazzjoni li hija t-pattija ta' Kristu fuq is-salib. U allura issa kif ħangawdi minnha bil-indiema u l-fidi tiegħi fih, dan hu don tal-Alla jgħidilna l-Apostolu Pawlu. Mhux mill-opri biex ħadd ma jiftaħar. Ma l-fidi allura tumiljana fis-sens li tpoġġina sabiex aħna nħarsu li Alla bħala kollox f'kollox għalina. U li mingħajr Alla u mingħajr relazzjoni miegħu aħna propjament m'aħna xejn. Infatti Ġwanni il-Battista darba fost oħrajn jgħid lid-dixxipli tiegħu jgħidilhom li wieħed jew kwalunkwe bniedem mhu kapaċi jirċievi xejn jekk ma jkunx mod lilu minn fuq. Mhux biss il-fidi, ma kwalunkwe barka, kwalunkwe kwalità tajba, kwalunkwe virtu li aħna inħadmu, Ġwanni qed jgħid li dana irċivejnieh mingħand Alla. U qed ma jista' jirċievi xejn jekk ma jkunx mod lilu minn fuq.
طيب jiġifieri jekk għandna dik il-ħsieb li aħna meta ridna aħna, meta ddeċidejna aħna, le dan huwa l-emil tal-Alla fina. U l-mod tal-Alla kif Alla jiġbidna lejh, ressaqna lejh. Ġesu qal ħadd ma jista' jiġi għandi jekk missieri li bagħatni ma jiġbdux u jiena nqajmu fl-aħħar jum. Mill-bidu sa tmiem, salvazzjoni tagħna hija l-opra tal-Alla. Pawli jgħidilna li ingħatalkom għal Kristu, minħabba Kristu, il-medjatur tagħna ingħatalkom mhux biss li temnu fih ma wkoll li tbagħtu għalih. Semmi żewġ barkiet il forsi ma tantx joqogħdu flimkien, f'moħħ l-Apostlu Pawlu kien joqogħdu flimkien perfettament. Li aħna nemmnu fi Kristu. U li wkoll nkunu identifikati miegħu b'tal mod u maniera li kultant ikun ħalsu prezz dan huma barkiet minn ħadd Alla. Għotjiet minn ħadd Alla. Niltaqa' ma' nies u meta nitkellmu fuq il-fidi jagħtun l-impressjoni li huma għandhom fidi fil-fidi. U dan hu ħażin. Għandhom fidi fil-fidi. Infatti hija l-moda llum li iva kollok il-fidi ma fidi fiex. Fidi fiex. Ħafna drabi mi jgħid minn tant għalih minn għalih jemmen. Issibu li jemmen fih innifsu. Fil-potenzjal tiegħu. X'kapaċi jagħmel hu, x'kapaċi jressaq lill-Alla. Mhux fidi fil-fidi. U lanqas meta nitkellmu dwar il-fidi, lanqas mija il-ħsieb jew l-atteġġjament pożittiv li l-psikologi moderni jinkoraġġuna biex aħna nrawmu fina. Li tkun pożittiv, li tittara x'tista' tikseb, kif tista' tirnexxi. Mhix dik il-fidi. Dik l-verżjoni tad-dinja meta titkellem dwar il-fidi. Tajjeb? U lanqas m'għandna nikkonċentraw u nħarsu fina nfusna biex naraw kemm hija kbira l-fidi tagħna. Dan huwa żball ukoll komuni. Alla iva jirrikmanda li konna fidi kbira fih. Li nafdawh ħajdu hekk bajnina magħluqa għax nafu li huwa affitabbli. Nafu li mhux se ddiżappuntana. Nafu li għalkemm jgħaddina anke mill-witta il-mewt, ma nxaf nibżgħu minn ebda ħsara għax int miegħi għalli David. Int miegħi. L-asluġ u l-ħadar tiegħek iwensuni, ifarġuni. Allura mhix kemm kbira l-fidi tagħna. Darba ġie wieħed espert fl-edukazzjoni u insomma laqgħuna u kellimna. U għallinna intom l-għalliem ħsibkom biex tagħmlu l-grafs ta' tfal u tuhom it-testijiet u assessments u taraw kemm qed jolew jew jittjiebu jew javvanzaw il qudiem. Għalna mhux dak. Għallinna bħalma ħanżir il-bidwi inut li qed jiżnu kuljum. X'irid jagħmel ħanżir biex jikber? Tittimaw. U allura aktarx milli possibbli qed nikber fil-fidi jiena, qiegħed nikber jew minix. Mhux dik il-mistoqsija. Il-mistoqsija hija qiegħed nitma' lil nnifsi biex nikber fil-fidi. Ħa naraw iktar quddiem kif nikbru fil-fidi. Tajjeb, però ħanajdu mill-bidu fidi Kristjana. Ja fidi f'min? Falla. U l-iżbal li ieħor komuni hija din. Hija falla u f'persuni oħra, f'Marija. Għandi wkoll fidi li ħammur f'dan il-post fittizju msejħ purgatorju biex hemmhekk nissaffa minnu biet. Qed tgħid allura illi m'għandekx fiduċja fi Kristu li natfek kompletament, hekk qed tgħid. Qed tifhem. U jekk inti għandek bżonn l-interċessjoni tal-qaddisi, qed tgħid allura illi Alla ma takx aċċess kif infatti ddikjara li jagħmel, aċċess dirett, għandu permezz ta' Sidna su Kristu. Il-fidi biblika hija fidi falla. Falla waħdu. Falla esklusivament. Mark 11 għandna il-ġrajja meta Ġesu seħet it-tina. Tajb, u għada fil-ħodu ma għaddejjien raw is-siġra tat-tin nixfa mill-eruq. U xin Pietru ftakar, għallu mallem, ara, is-siġra tat-tin li sħet nixfet. U Ġesu jieġeb u għalilhom, ħajkolkom fidi falla.
Sa propjament, li qal hawnhekk ħajkolkom il-fidi talla. ħajkolkom il-fidi talla. Jiġifieri, Ġesu qed jgħidilna ħajkolkom il-fidi illi Alla tagħkom biex intom teżerċitawha fih. Brillanti, sabiħa ħafna, ħajkolkom il-fidi talla x'tassew ngħidilkom li kull min jgħid il din muntanja nqala u nxtaħed fil-baħar u f'qalbu ma jkollux dubju. Imma jemmen li dak l-ħwejjeġ li qal isiru ikollu kull ma qal. Ġifieri l-importanti hija l-fidi ta' għadna hija l-ħolqa li tpoġġina f'relazzjoni mal-Alla sabiex Alla jaħdem fina u permezz tagħna. Alla omnipotenti. Alla illi meta aħna nippreżentaw lil nfusna ġarar tal-fuħħar vojta Alla jimlina il-grazzja tiegħu. Ja fidi allura illi kif qal Ġesu fidi bħal ħabba taż-żerja tas-senaba. Il-żerja tal-mustarda fi żmien Ġesu u fis-soċjetà tiegħu kienet l-iżgħar żerrija illi kienu jafu biha. Mhix l-iżgħar fid-dinja, ma Ġesu jgħid li d-dinja meta bidwi jiżraħħa fl-art, id-dinja attwalment l-iżgħar fost l-iżrieħ kollha, però meta tikber imbagħad issir siġra li anke l-tjur tal-ajru jistkennu fiha. U meta Ġesu jgħid li kieku għandkom fidi bħal ħabba taż-żerja tas-senaba. Tgħidu dil-muntanja tqanqal minn hawn għal hemm titqanqal u xejn ma jkun impossibbli għalikom. X'qed jgħid Ġesu hawnhekk? Li jkollna fidi u fatt qed jirrikmanda li jkollna fidi bħal ħabba taż-żerja tas-senaba. Ħadd tkun fidi ċkejkna ma jimpurtax. Imma jekk hija fidi li tiżviluppa u tikber. Kif tikber imma? Billi tkun tħares lejn l-oġġett xieraq tagħha u ċe fħalla l-imbierek Alla il-ħaj. Abram ikkamel, Abram missiena x'għamel emmen li Alla kapaċi jagħtih wild meta kemmu kif ukoll martu li wkoll kienet sterili ħajta kollha. Alla kien kapaċi u infatti jagħmilha. U meta kmandah biex imur joffri lil issa żagħżugħ ibnu l-maħbub Iżak fuq l-artal, Abram ma kkonfondix imma rema l-ħmar telaq miegħu għaliex. Għax kien jaf li Alla kapaċi għajmu minn bellimwiet. Abram kellu fidi f'Alla. Fidi f'Alla. U dik hija l-fidi li Ġesu qed jirrikmanda. Fidi li bija nersqu qrib lejn Alla u nafu li jekk aħna nersqu permezz ta' Ġesu Kristu Alla ċertament jilqana Lud 7 vers 25 jgħidilna illi għalhekk Ġesu kapaċi jsalva għal kollox. Kapaċi jsalva kompletament waħdu u bil-ħila tiegħu jsalva kompletament il-dawk kollha inklus jien, inklus int, il-dawk kollha illi bih jiġu għand Alla. Tinnotaw illi ma nistgħux immorru għand Alla mingħajr Ġesu Kristu l-Medjatur? Billi bih jiġu għand Alla, bil-ju dejjem ħaj sabiex jidħol għal-jom. Mela, nersqu li Alla u fatti, naħseb jiena kollha kemm aħna jew kważi kollha ersaqna li Alla b'dal mod, irċivejna l-mafrad nubiet, Alla berikna, però issa rridu nersqu eqreb li Alla. Bħala dixxipli, iva Ġesu qed jirrikmanda li kollha din il-fidi bħaż-żerja tas-senaba. Iż-żerja ma tibqa' żgħira, ma tikber, tiżviluppa, timmatura. Għalhekk li trellu timbagħad tirrikmandalna kapitlu 4 vers 16 ħanersqu mela lejn bla biża. Ħanersqu bil-konfidenza li tron tal-grazzja biex naqalgħu ħniena u ninsibu grazzja ta' għajnuna fil-bżonnijiet tagħna. Evidentament qed jgħid mela għal ħajja tagħna ta' kuljum, ġimgħa wara ġimgħa qed jirrikmandalna illi aħna li diġà rsaqna nersqu eqreb li Alla. Alla huwa l-akkoljenti. Alla li jrid iberikna aktar u aktar. Ftankru x'qal Ġesu, jiena ġejt biex ikollhom il-ħajja, ma mhux biss. U jkollhom aktar bil-kotra. Appena minna fih irċivejna ħajja eterna. Issa Alla jrid jagħtina ħajja aktar bil-kotra, aktar bl-abbundanza, aktar
bl-abbundanza, fiduċjużi li aħna mill-qwejn fil-Maħbub ibnu, issa rridu nixxaftu minn quċċata għal quċċata jerġa' ola minnha. Minn stadju għal ieħor. Minn stadju għal ieħor. Għalhekk Ġesu jgħid l-imbagħad xejn ma jkun impossibbli għalikom. Mhux xejn. Bil-fidi ma nistax inti lejl qamar. Bil-fidi ma nistax ngħix taħt l-ilma. Mhux hekk jgħid. Ma qed jgħid li xejn ma jkun impossibbli għalikom fis-sens biex aħna jirnexxielna inwettqu ir-rieda talla f'ħajjitna. Mhux hekk? Meta Pawlu qal kollox nista' nagħmel permezz ta' Kristu li fortifikani? Kollox xiex. Fis-sens illi l-obbligi, d-doveri li Alla poġġa qudiemna biex aħna nagħmluhom inkunu jirnexxielna attwalment illi nagħmluhom. Xejn ma jkun impossibbli għalikom. Ġesu matul il-ministeru tiegħu sikwit ikkummenta fuq il-fidi, il-meta ltaqa' man-nies, ittratta magħhom fejjaqhom, jew ħafrilhom jew inqabdu f'xi maltempata u d-dixxipli twerru u marru qajmuh disprati, mgħallem ħanerqu u finalment meta Ġesu kalma l-mijiet għalilhom fejn hija l-fidi tagħkom? Fejn hija l-fidi tagħkom? Għalfejn ddubitajtu? Jan nies ta' fidi ċkejkna. ċanfarhom il għaliex kienet fidi ċkejkna. Kienet fidi ċkejkna, ma kinux kapaċi illi jafdaw fil-providenza ta' Alla. Ġesu kien magħhom fuq id-dajsa. Il-mara Siro Fenissa meta marret titkarrablu, tappellalu biex ikollu ħnina minn binta li kienet indemonjata. U Ġesu għamilila bitqila, it-testja. Fl-aħħar qalilha kbira hija l-fidi tiegħek mara. Kbira hija l-fidi tiegħek għax baqgħet tippersisti. Baqgħet temmen illi jekk ma jkunx Ġesu illi jagħtiha l-ħelsien ħadd ma kien ħajtiha l-ħelsien. Meta mar Kafarnaum ukoll, ma setax jagħmel mirakli hemmhekk mhux ma kienx kapaċi. Ma setax jagħmel mirakli jgħidilna minħabba n-nuqqas ta' fidi tagħhom. U staġeb jgħidilna. Mark jgħidilna Ġesu staġeb waħda mill-ftit okkażjonijiet fejn Ġesu staġeb. Staġeb minħabba n-nuqqas ta' fidi tagħhom. Għax meta inti m'għandekx fidi falla, hija tagħmel xi ħaġa assurda, xi ħaġa li attwalment ma tagħmel sens. Għaliex jekk aħna maħluqin minnu u jekk aħna maħluqin għalih, għaliex trid tibqa' imbiegħed minnu? Ma tagħmel sens. Ġesu allura jirrikmandalna iva li mhux biss nersqu lejha bil-fidi ma wkoll ingawdu l-barkit tiegħu aktar u aktar permezz ta' din l-istess fidi. William Carey il-missier tal-missjonijiet moderni 250 sen ilu. Mill-Ingilterra kellu l-viżjoni li jmur l-Indja u għamel xogħol brillanti hemmhekk. Kważi waħdu. Kellu printer miegħu, kellu tabib, ma kellux xi finanzi kbar, ħadem stinka. Għaliex għamel dik ġennata illi mar minn ħajja komda fl-Ingilterra mar jgħix ma' nies pagani f'reliġjon falsa u krudila. Mar għax kellu fidi falla. Infatti il-motto tiegħu li huwa sawwar għalih innifsu. Motto ta' bil-ħaq bibliku. Expect great things from God, attempt great things for God. U dan għandu jkun propjament l-atteġġament tagħna. Illi aħna nippretendu ħwejjeġ kbar mingħand Alla u ċoħli anke muntanja kapaċi nċaqalquha u tinxtaħed fil-baħar. Ħwejjeġ kbar, ħwejjeġ fenomenali. Imbagħad ukoll nippruvaw ħwejjeġ kbar għal Alla. Li mhux noqogħdu bidna fuq żaqna għażenin passivi. Il-fidi iġġielek, timbuttak, timmotivak, tagħtik il-qawwa biex tkun ta' servizz għal Alla. Allora x'inhi l-fidi vera? F'kelma sempliċi. Il-fidi vera hija dipendenza fuq Alla waħdu. Dipendenza fuq Alla il-missier illi ppjana l-fidwa tagħna, Alla liben illi attwalment għalalna l-fidwa bil-tixrid ta' demmu, Alla l-Ispirtu Santu
illi jagħtina ħajja spiritwali ġdida. U wellidna ġdid biex aħna nitlu fis-saltna ta' Alla. Fidi hija dipendenza sempliċi fuq Alla, mhux fuq innifsek, mhux fuq ħadd ieħor, mhux fuq weġ oħra. Meta Ġesu qal illi jekk intom ma ssirux bħat tfal żgħar, b'xejn ma titlu fis-salta smawit, x'rid jgħid? Meta hemm tixbieħa fil-Bibja, titfittex ir-raġuni waħda. Ma nistgħux ngħidu bħat tfal żgħar mela kollha jrid ikollna x-xahar, kollna rridu nkunu ta' statura żgħira, kollna rridu npoġġu subgħajna f'ħalqna, mhux hekk qed jgħid. Kollha jagħmluhom it-tfal jew għandhom it-tfal, ma x'qed jgħid, bażikament. Jekk ma ssirux bħat tfal, it-tfal ħares lihom. X'inhi l-karatteristika ewlenija tagħhom? Jiddependu fuq minnu ikbar minnhom. Ma jgħaddux mingħajrhom, mingħajr il-ġenituri tagħhom ma jgħaddux. U kif jafdawhom? Jafdawhom b'mod spontanju. Qatt ma qalu, qatt ma ddeċidew ħanibda nafda fil-ġenituri. Le! Dik tiġi minnhom infushom. Jafdaw. Ġesu dak li jgħid. Jekk ma ssirux bħat tfal żgħar, ma titlux fis-salta smawiet. Hija ħanidwek il-kondizzjoni primarja, elementari. Jekk aħna rridu li nitlu f'kuntatt ħaj mal-Alla, irridu nsiru bħat tfal żgħar. Nafdaw f'min ġenajt? F'Alla waħdu. Il-kreatur ta' kollox. Dak li qed imexxi kollox skont il-provvidenza għarfa tiegħu, dak li ndaħal fil-qada midimba tagħna biex jaqlana mill-miżerja, mill-ħama, mill-korruzzjoni, mill-ħtija, mill-kundanna u jagħtina l-wirt tal-ġenna. Kif tinaraf allura din il-fidi? Fidi vera hija fidi li tipproduċi riżultati. Hemm fidi fiera, fidi battala. Fidi battala. Bħal dik il-ġellewża, insomma ħornieħu l-ġellewża, ma ssibla xejn għaliex. Ma nafx il-ġellewża koħl minn għalija jgħidula xi ħaġa. Bid-diżappuntak. Le, hija fidi li tipproduċi riżultati. Meta Ġesu qal iċċaqlaq il-muntanji, dik kienet infatti idjoma popolari ħafna fil-letteratura lutija. Bl-Ibija kienu jfissru li tagħmel emil apparentament impossibbli. X'inhuma dal-muntanji li aħna rridu nissaraw magħhom illum il-ġurnata? U għandna ħafna muntanji. U forsi xi wħud minn naqqas biss nissograw ħasu lehom. U qatt ma kkonsidrajna li iva kapaċi nċaqalquhom permezz tal-fidi tagħna f'Alla. Il-muntanja li tħobb lill-għadu tiegħek. Kif jista' jkun? Ma tagħmel sens. Ja muntanja. Bil-fidi jekk verament inti fiduċjuż f'Alla. Li kmandak dil-ħaġa. Fidi attiva, tfittex iva. Inti ġa tara gustus l-għadu tiegħek, ġa tmut busu, ma tista' titlob għalih. Tista' tagħmillu l-ġid. Palma Alla l-imbierek, anke fuq l-inġusti, anke fuq l-ħżiena jtalla x-xemx tiegħu u jibgħat ix-xita tiegħu. F'dak is-sens kapaċi nħobbu lill-ledewwa tagħna. Muntanja oħra hija illi nibża li ma nibqax Kristjan sa tmiem. Bibja tagħmilha ċara, Kristjan ġenwin jibqa' sa tmiem, li tippersevera. Hemm muntanja oħra. Ħafna minnha forsi huma dubjużi, ansjużi, min jaf se jiġri minni, is-sena d-dieħla, jekk jaqal għalijek. Hija muntanja li kapaċi nċalquha bil-fidi. Il-fidi timxi fil-waqt li tħares lejn Ġesu. Illi għal-ferħim qed qudiemu sofra s-salib. Infatti Ġesu urina illi biex aħna jirnexxielna nwettqu l-missjoni tagħna, rridu nżommu ħarsitna lilien mid-batija, lilien mill-provi, lilien mit-tiġrib. Muntanja oħra hija appuntu li tirreżisti t-tiġrib. Kemm hawn nies fostna illi jaqgħu għall-istess tentazzjoni ripetutament. Illum jagħmlu ta' dnub,
għada jagħmlu ta' dnub, bita ħajerġgħu jagħmlu ta' dnub, hija muntanja. Hija muntanja. Mhumiex qed jimmaġinaw kapaċi tiċċala dik il-muntanja, imma kapaċi tiċċala, kapaċi nċaluha. Illi taħfer. Darba il-disċipli trattaw ma' Ġesu fuq il-maħfra kemm jaħfru. 7 darbiet Pietru ħaseb li qed jiġġibra fura, 7 darbiet ġurnata mhux biżżejjed. U Ġesu qal sebejna 7 darbiet, toqgħod aħfer bħal malla ħafirlek aħfer. Hemm muntanja illi iva kapaċi nċalquha permezz tal-fidi. Għax il-fidi hija effettiva tpoġġina f'kuntatt ma' Kristu. Li qalilna ibqgħu fija u jiena fikom. Għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. U allura bih nistgħu nagħmlu kollox. Vera jew le? Mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn. Totalment impotenti. Imma bih kapaċi nagħmlu r-rieda kollha tagħna. Ġesu huwa l-awtur tal-fidi tagħna, huwa dak li tagħna l-fidi fih. Ġesu huwa wkoll il-perfezzjonatur tal-fidi. Ma nikkuntentawx ruħna billi ngħidu jiena nemmen f'Ġesu. Ġesu huwa wkoll il-perfezzjonatur. Iridna li dik iż-żerrija tas-senapa jew tal-mustarda tikber. U tikber iżjed. U tikber lilien mill-mistennija tiegħek. Kif allura se nikbru fil-fidi? Kif? Bażikament bil-kelma tagħna. Ma tistax inti temmen f'Alla mingħajr dan il-ktieb qaddis. Ma tistax, impossibbli. Impossibbli li inti tabilħaq temmen f'Alla mingħajr ma tkun taf x'fiha l-Iskrittura. U għalhekk huwa tant importanti li bħalma niklu kuljum u kulħadd jieħu pjaċir jiekol. Vera? Rridu nitimgħu ir-ruħna mill-Iskrittura. Il-fidi tiġi mis-smieħ u smieħ mill-kelma ta' Alla. Kull kelma li proċediet li ħarġet minn fom Alla tiswa għalina. Ja tajba għalina. Meta taqra l-Iskrittura, timmedita fuqha, hija tissir taf il-Alla l-ħaj. X'qal dwaru nnifsu, l-ismijiet tiegħu, l-attributi tiegħu, l-emejjel tiegħu fil-ħolqien, fil-providenza, fil-fidwa, fil-grazzja. Kif tista' tafdaħ il-Alla jekk ma tafux? Ġiet qajtu ma' xi ħadd jgħidlek mur miegħu, mur mat-tali. Però tafdax. Irridna nagħmilha ma' xi ħadd minn ma nafdah. Jekk isir jaf, ħajħu għalih, mhux vera. Għazek ma insult. Meta trid tingwala ma' xi ħadd minn ma tafdah, kif nistgħu nafdaw il-Alla? Billi aħna insiru nafu x'qalilna. Il-komunikazzjoni tiegħu dwar innifsu, dwar nfusna, il għaliex din hija hawnhekk marda li hemm bżonn ikun nafu aħna. Illi fina ma jagħmel xejn tajjeb. Ma jagħmel xejn tajjeb. L-aktar nixtiequ li nagħmlu tajjeb però waħedna ma jirnexxielniex nagħmlu tajjeb. Hemm dak il-prinċipju tad-dnub, dik il-kalamita, dik l-inklinazzjoni għal ħażen. U allura iva, il-fidi se tikber billi jiena nkun qed nitma' ruħi mill-kelma tagħna. Okay? Hemmhekk illi mbagħad tibda titgħallem tistrieħ fuq l-awtorità tal-kelma tiegħu. Taf li l-Iskrittura ħarġet minn fomu. Għandha awtorità suprema fuqna. Suprema, hija l-kelma tas-sultan. Meta mar il-ċenturjun u appella lil Ġesu ejja fejjaqli. Fejjaqli lil-għaddej tiegħi li hu ġuħ marit għatih. Ġesu qallu niġi nfejqu. Bat iċ-ċenturjun qallu m'hemmx għalfejn tiġi. Bissajt il-kelma. U l-għaddej tiegħi fih. Għax jien ukoll raġel taħt awtorità. Kif irraġuna miegħu ċ-ċenturjun, għallu tox tikkoppa, tox neqala. Għajt il-kelma tiegħek biżżejjed. Il-kelma tiegħek hija effettiva. U Ġesu dar fuq il-nisa madwar għallhom tassew ngħidilkom ma sibx fidi kbira daqsdin. Le lanqas f'Iżrael. Min sempliċi ċenturjun li kien bniedem possibilment pagan. Imma kien għadu kif sema dwar Ġesu Kristu, dwar il-qawwa tiegħu, u ma radu għallu l-kelma tiegħek biżżejjed. Hemm hija l-fidi kbira
Hemm issir kbira, mhux li toqgħod tilab l-iskrittura, mhux li toqgħod tikkritika, mhux li toqgħod tiddubita, irċevija bħal mejta sew il-kelma talla. Imbagħad tibda taħdem fik, topera fik skont il-qawwa tagħha. Allura la darba il-fidi verja d-don ta' Kristu għalina niesu. U importanti nersqu lejn kelmtu sabiex infandu l-impenn tagħna. Meta aħna nafu għalhekk aħna naqrawha, nirriflettu fuqha, sansitra wkoll nitalmu blamment. Għaliex? Għaliex hemmhekk imbagħad nkunu kapaċi nniżlu l-għeruq tagħna. Mhux nibqgħu xitla illi ma fih is-saħħa. Mark 9 fil-verżjoni ta' Mark dwar l-istess storja li qrajna ta' dak il-tifel epilettiku. Għandna il-Ġesu qed jistaqsi l-missieru min kemm ilu li ġralu dan illi jagħtu dal-fizz din l-epilessija. U missieru qallu mindu kien tarbija għax bosta drabi xaħtu fin-nar u fl-ilma biex jeqirdu iżda jekk tista' tagħmel xi ħaġa. Ikollok nina minna u jenna. U Ġesu qallu jekk tista'? Ma tafx min qed tkellem. Il-kreatur Alla omnipotenti, jekk tista'? Alla m'hemm xejn huwa possibbli. Jekk tista'? Kollox jista' jkun għal min jemmen. U minnu fih missier it-tifel għajat u qal bidmuh nemmen mulej. Ejn in-nuqqas tal-fidi tiegħi. Vera, naħseb għandna l-istess sentiment u narfu l-istess bżonn kollha kemm aħna. Nemnu iva, però kemm hemm bżonn li Alla jgħin, isostni, jqawwi it-taqxejn ta' fidi li għandna. Fidi minn fidi għal fidi. Minn fidi għal fidi. Pawl ma kienx kuntent illi jaħares lura l-karriera apostolika tiegħu jgħid wow, kemm ksibt, imma għan ninsa ħwejġ ta' wara u niġġebbet il-qudiem għal ħwejjeġ quddiemi. Jien nippressa l-qudiem għal premju illi ħejja li Alla fi Kristu Ġesu ibnu. Illi aħna xewqana għal-aktar. Kif xewqana għal-aktar? Billi nżommu l-ruħ tagħna b'saħħitha permezz tal-kelma tiegħu. Il-bniedem ma jgħix bil-ħobż biss bħalma jaħsbu xi wħud. Imma b'kull kelma li toħroġ minn fuq Alla. Dik l-ewwel ħaġa. Ħankabru l-fidi tagħna bil-kelma, ma wkoll b'ubbidjenza stretta, inutli tistudja l-Bibbja. U inutli tagħmel ir-riċerka tiegħek, u inutli tagħmel kull studju dwar il-Bibbja u ssir espert fuqha, jekk ma tobdiex. Il-fidi twassalna biex nobdu u Ġesu darba minnhom meta għalilhom propjament illi hemm bżonn jaħfru mhux 7 darbiet kuljum, imma 70 għal 7 darbiet u l-apostli imbelħin mnixfin għalulu mulej żidilna l-fidi tagħna. U Ġesu kixef il-blaf tagħhom. Ġifieri nżid il-fidi tiegħek. Għallhom diġà li jekk għandkom fidi bħal żerrija tas-senapa, biżżejjed għax hija fidi falla. Falla omnipotenti. Żidilna l-fidi tagħna u nmurek għal kieku kellkom fidi daqs qalba taż-żerrija tas-senapa, kontu tgħidu l-siġra tat-tut inqala mill-eruq u tħawwel fil-baħar. U hekk qed tisma' minnkom xi xi ħaġa jerġa' assurda bħal tal-muntanja illi siġra titħawwel fil-baħar. Ma nimmaġinawiex. Ma ġistu huwa possibbli. Imma jien ngħidilkom. Min minnkom ikollu għaddej jaħrat jew jira l-bejjem u jgħidlu xi jiġi mill-għalqa. Issa għod bil-qiegħda mal-ajr fuq il-mejda u ma jgħidlux ħejjili x'niekol u tħażem u dur bija sakemm niekol nixrob jien. Imbagħad tiekol u tixrob int. Jaqgħu jizzaħħaj dak il-qaddej tal-li jagħmel dak li ordnalu, naħseb li le. Hekk ukoll intom meta tagħmlu kull ma jordnawlkom għajdu biss aħna għaddejja bla fejda. Għaddejja ma niswew xejn, għamilna biss dak li suppost għamilna. X'qed jgħid Ġesu hawnhekk permezz tal-parabola.
qed jgħidilna illi mhix kwistjoni ta' fidi illi hemm bżonn żidilna l-fidi. Dik qed tagħmel l-iżball li inti qed tħares fik innifsek, qed tevalwa l-fidi, qed tiżen il-ħanżir kuljum biex niftehmu. M'għandekx għalfejn. M'għandekx għalfejn. Għandek fidi biżżejjed minn issa biex tobdi lill-Alla. U vera jiddispjaċini jiena meta nidħol f'kuntatt ma' nies illi sejru nfushom Kristjan u jgħidu ma m'iniex kapaċi naħfirlu jew miġġielet mal-mara u ma nafx ħabat nagħmel tajt qalbi qed tinsulta lill-Alla. Qed tinsulta għax diġà għandek fidi biex inti timxi quddiem. Hija kwistjoni ta' ubbidjenza stretta. Ubbidjenza li bija ċedi għar-rieda tal-Alla. Illi inti tiċħat lejek innifsek, terfa' s-salib u ssegwi wara Ġesu. U allura mhux xaqbel lilek, mhux jidhirlek int, mhux l-opinjoni tiegħek, mhux l-interessi tiegħek, imma l-interessi tas-salvna tal-Alla. Dik it-tieni ħaġa, mela bil-kelma bl-ubbidjenza stretta bit-talb. U hawnhekk nasab għandna marker tajjeb biex kull wieħed minna tajjeb faċilment isir jaf x'tip ta' fidi għandu. Titlob kuljum. Toss dak il-ħin ta' talb kuljum li tidħol f'komunjoni mal-Alla u tfittxu. Tiġi l-laqgħa tat-talb li bdejna nagħmlu minn dis-sena kull 15. Għax it-talb huwa espressjoni tal-fidi. Naturalment. Hemm nies li jitolbu u jtawlu t-talb tagħhom biex jimpressjonaw il-ħaddieħor. Alla jaf il-qalbna. Alla jaf it-talba tkun xierġa mill-qalb u l-aqwa talb huwa talb li huwa espressjoni tal-fidi tagħna. Ġesu qal dan il-ġens ma joħroġ ħlief bit-talb. Għaliex ma setgħux joħorġuh lid-demonju, ma setgħux ikeċċuh. Id-disċipli naqsu milli jitolbu. Naqsu milli jeżerċitaw il-fidi tagħhom f'Alla billi jirrikjestaw lilu biex jagħmel. Kienu qegħdin probabbilment tant kienu li jagħmlu mirakli huma nfushom Ġesu kien tom is-setter li bdew jafdew fihom nfushom fil-qawwa nattiva tagħhom. Dak huwa żball kbir. Tajjeb? Allura bit-talb. Mattew 17:21 dal-ġens ma joħroġ ħlief bit-talb. It-talb Ġesu meta tkellem fuq jurina illi attwalment huwa nnifs vitali mingħajr fidi ma ngħixux. Ma t-talb huwa nnifs vitali tal-fidi. Bit-talb inti qiegħed turi b'mod prattiku, b'mod konkret, mod saħansitra li jinstema' li inti ta' bilħaq għandek fiduċja f'Alla, li inti ta' bilħaq tafda fih. Mark 11:24 jgħidilna għalhekk ngħidilkom il-ħwejjeġ kollha li tixtiequ intom u titolbu emnu li taqalgħu. Ma Ġesu qed jabbina it-talb u l-fidi imorru flimkien, ifissru lil xulxin. Għal-mixja tad-dixxiplu t-talb mal-fidi, il-fidi mat-talb. Emnu li intom taqalgħu u intom tirċevuhom. Ovvjament, nirċevuhom Ġesu mhux qed isemmi xi ħaġa kundizzjoni illi aħna nirċievu mingħand Alla jekk aħna qegħdin nitolbu skont ir-rieda tiegħu dejjem. L-idea popolari fil-Pentekostaliżmu illi b'mod popolari hija msejħa name it, claim it, frame it. Ġifieri, semmi lill-Alla kwalunkwe ħaġa li trid. Tajjeb, dar, karozza, karriera tajba, nuqqas ta' mart, semmiha lill-Alla. Ikklejmja mingħand Alla u frejmja ġifieri tant hija ċerta jgħidulek illi tista' tagħmilha ġo frame u ddendilha fis-salott. Le. Bibja tgħidlek aħna nitolbu xi ħaġa skont ir-rieda tiegħu jismana. It-talb bih nesprimu l-fiduċja tagħna f'Alla illi huwa sovran. Illi jagħtina l-ħwejjeġ
tajba kif jidirlu meta jritu u f'liema ċirkostanzi jixtiequ. Għax Alla jaf x'inhu l-aħjar għalina. Jekk aħna nħallu l-għażla tagħna f'idejn Alla, Alla tina l-aħjar. Frattant Ġesu qed jgħidilna li speċifikament ejjew nitolbuh il-Alla u ma nitolbuh xwejjed żgħar. Ħansil nsemmikom muntanja oħra tal-aħħar illi għandna qudiemna. Qalbna maqtuwa li pajjiżna il-ġens Malti kapaċi jintlaħaq bil-Vanġelu. Kapaċi u kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Nofsu żana nies aħna kull maħna. Kif jista' jkun? Muntanja li qas biss nissugraw nħarsu lejha. Aħseb wara jgħidu lanqala u xtaħed fil-baħar. Alla kapaċi jaħdem xogħol ta' grazzja fenomenali. Imma mixtieqin għalih? Qegħdin nappellawlu għalih? Qegħdin nuruh li iva mulej, inti beriklina, l-beriklina kapaċi tbierek ukoll ħadd ieħor. U nafu li Kristu miet għal kotra kbir, dan huwa d-demm tal-patt imxerred għal ħafna, mhux għal ftit, għal ħafna. Għal ma farat nubiet. Jesu miet għal ġnus tad-dinja kollha. Ejjew nikklejmjaw iva, u Alla meta jogħġbu, kif jogħġbu, u anke forsi jew ċertament juża lilna reċipjenti dgħajfa kapaċi iwettaq dak li għalina jkun impossibbli. Kintom għandkom fidit bħal ħabba taż-żerja tas-senaba. Mhux biss tgħidu l-muntanjan għalhom xtaħed fil-baħar. Ma jkun xejn, ma jkun hemm xejn li jkun impossibbli għalikom. Ejwa l-fidi tagħna naċċertaw ruħna li ħares lejn Alla, Alla omnipotenti, mhux lejn anfusna u hemmhekk naraw il-bibien twieq tas-sema jinfetħu Alla iferra fuqna barka li ma nkunux kapaċi nirċevuha. Fil-vers nsakra ma nkunux kapaċi nirċevuha. Alla għamel hekk ripetutament matul is-sekli, ripetutament f'diversi pajjiżi u kapaċi jagħmlu wkoll fostna, fi żmienna, fil-ġenerazzjoni tagħna. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.